Ir-razzett fejn kienet tgħix Carmni Grima, ix-xebba li jingħad li semmet il-leħen tal-Madonna mill-kwadru f'Tapinu, illum huwa mużew. F'dan il-post li jinsab fit-triq li twasslek fir-raħal tal-Arb, bħalissa hemm isebiti kollezzjoni ta' xogħlijiet ta' arti sagra fuq stili differenti minn idejn 12 il-artist. Ix-xogħol esebit huwa frott użu ta' mediums differenti bħaż-żejt fuq it-tila u fuq l-injam, il-watercolors, l-akriliku fuq l-injam li jinkludi induratura bid-deb, l-stained glass, inċiżjoni u litografija. Minkejja din id-diversità, komuni bejniethom hija l-fidi nisranija bit-tema magħżula għall-wirja hija spess nostra jew it-tama tagħna, brabta mal-ġublew li l-Knisja Kattolika qed tiċċelebra din is-sena. Julan ta' din il-wirja huwa proprju dan li fil-djar tagħna, fil-familji tagħna, ikollna xi ġbija qaddisa li kontinwament tfakkarna li Kristu għandu jkun it-tama tagħna. Għaliex liema familja ma tgħaddix minn mumenti ta' toqol, forsi ta' niket taqtih il-qalb. Imma lek din ġbija sagra, aħna nemmnu li kull ġbija sagra tqaddes u tbierek il-post fejn tkun tiġi meqjuma. Ir-rettur tas-Santwarju Tapinu, Dun Gerald Buħaġar, ħeġġeġ b'mod speċjali lill-familji żgħażagħ li għadhom kemm daħlu f'residenza ġdida biex ikollhom xbija sagra li qudiema jinġabru u jitolbu. Il-wirja spess nostra tibqa' miftuħa sal-ħadd li ġej.